Papa, hu ħsieb l-mama, speċjalment f'dan iż-żmien sabiex jien u hi nsibu s-saħħa u l-kuraġġ u flimkien nibqgħu nagħmluk gburin bina. Klimiċ kejkna Alexandra Belli lill-missiera Aurelio fi knisja li tat l-aħħar tislima lis-Sur Mast Aurelio Belli, mitilħat li għadda fl-età ta' 49 sena wara 5 snin jiġġieled il-kanċer, figura ċentrali fix-xena mużikali Maltija. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tas-Sur Mast Belli bdiet b'kortejo mill-Każin Sant'Alena banda Duke of Connaught, akkumpanjat mill-banda tal-istess soċjetà lejn il-Bażilika Kolleġġjata ta' Sant'Alena f'Birkirkara, mimlija b'mijiet ta' nies ituħ l-aħħar tislima fosthom l-ogħla awtoritajiet il-President ta' Malta, il-Prim-Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Magħhom diversi kantanti, kollegi u nies li ħadmu mill-qrib miegħu. Waqt l-omelija l-kanon kudun Charles Cauci iddeskriva lill-Maestro bi 3 kelmiet: imħabba, ċajt u impenn. Li fajtu anke bħala oman kien ispirazzjoni armonija l-oħrajn. Anke meta kienu jarawh x'imkien ma jafuhx jgħidulu inti ispirazzjoni għalija. Forsi mużika kienet l-arrivederci. Il-preżenza qawwija tan-nies kienet xhieda ċara ta' rispett, l-apprezzament u l-imħabba li kiseb tul ħajtu. Aurelio huwa persuna speċjali ħafna, ħafna l-waħda mill-ikbar ħbib tiegħi il-Glorjana. Affarijiet żbieħ biss kienet tgħid fuqu. Għadni ma nistax nemmen li konna mużika flimkien ftit tal-ġimgħat ilu meta jidderieġi stajt tara dik id-bissima fuq wiċċu u kienet timli ħajja. Tiġli biex nispjega fi kliem kemm ħa nimmissjawh. Kemm għamel suċċess baqa' saħħ mal-art, baqa' grounded, baqa' ħelu. Għarna ħafna konversazzjonijiet fej isu hekk għalija kien isu Big Brother fej jidħol il-mużika, nċempillu għal-pariri. Bat aħna kena l-imħabba l-ikel, bitna li aħna konna niltaw kien jiġi għandi noqogħdu nsajru u noqogħdu nitkellmu ħafna. Ħafna tkellmu dwar il-ħidma tiegħu fit-taħriġ u l-imħabba kbira li kellu lejn il-mużika li baqgħet takkumpanjah sal-aħħar vjaġġ bil-preżenza tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u l-banda Duke of Connaught. Aħna bħala soċjetà mużikali Duke of Connaught ta' Birkirkara, pero ċertament mhux aħna biss tilfitu Birkirkara u jiena ngħid tilfitu Malta kollha ġenju tal-mużika. Waqt il-funeral saret ġabra l-Community Chest Fund li għamlu tant ma' Aurelio meta kienet jissielet mal-Mart. Aurelio Belli nfakkar bħala maestro li jaqgħad lin-nies permezz tal-mużika u li ħalla warajh wirt kulturali u uman jistieq għajx fil-komunità.